Dun Karm, sinonimu ma' il-sienna, magħruf minn kulħadd, kbar u żgħar, tal-anqas hekk nittamaw. Ismu postu jibqa' maġun ma' pajjiżna, ma' il-sienna. Min kien Dun Karm? X'valuri ħalla warajh? X'nifmu bih illum? Dun Karm kien raġel ta' figura twila, kien mibrum u miftuħ. Kellu komportament meqjus, ħarstu, għajnejh kienu jinfdu, kienet kważi sonqrija. Eġ bejn l-1871 lejn tmiem is-seklu 19 u l-1961 l-ewwel parti tas-seklu 20. Eġ fi żmien ieħor illi għafli inissel ċertu nostalġija llum il-ġurnata. Jgħidu li is-skiet ta' fejn kien jgħix u l-ħajja ta' solitudni li jgħix fiha għamluh kważi skjaf tal-ħin. Ma kien iħobb ibiddel xejn mir-rutina ta' ħajja li kien jgħix fiha. Kien jidħol f'qoxortu jirrifletti iżda fl-istess waqt kien kapaċi wkoll jgħix mal-miġema ta' madwaru anke jekk kien iżomma l-bogħod minnu. Wa bniet hemm tipiku ta' żmienu, tradizzjonali, reliġjuż. Assis stmat f-soċieta li kienet tqis l-assis pala iċ-ċentru, id-dedikata l-istudju, l-ħajja tiegħu hija dedikata kollha kemm il-kitba, kemm fil-proza, ħaġa li ma tantx tissema, u kemm il-poezija, kemm bil-Malti, u kemm it-Taljan. Beda jikteb bil-Malti Dun Karm meta kellu 41 sena, ġifieri it-Taljan ħadmu ħafna. Naf li kien bniedem ġentili, ġenjali, qatt ma jitkellem b'disprezz lejn ħadd, ħobb in-natura kollha, l-ambjent. Bidem religjuż f'kull ħaġa li jara, bidem forsi taf titklim, li jitkellem b'lejn baxx, u li huwa slow, li jimxi bil-mod, anki l-kitba tiegħu tindika, kważi l-ħajja hija vagant il-ma taddaqat. Jifieri il-ġentilezza li tarġ mill-poezija tiegħu, poeta prudenti, poeta ġentili, poeta fabbli, poeta li ħadlok bidejk, poeta li jidbissem, poeta anki forsi kien kemm malinkoniku. Karmenu b'sajla twieled f'Ħażebbuġ fl-erba' ta' filgħodu ta' nhar it-18 ta' Ottubru 1871 minn Lippin, Filippu u l-Unzjata. Missieru kellu 43 sena, ommu 40. Lil Karmenu għamduh dakinhar stess għaliex fi kliemu ommu kienet tibża ta' omm nisranija li kienet illi ma tmutilix tarbija mingħajr sagrament. L-Unzjata kienet tagħtu l-isem ta' Karmenu bħala qima lejn il-Madonna tal-Karmnu. Sentejn wara twelidu, il-familja iċċaqalqet lejn Triq San Giuseppe f'dar illi missieru Filippu kien bena l-familja. Meta kien għadu fil-Bernina sema l-ewwel darba li l-ommu tannilu in-ninni ninni, suppost biex traqdu. Iżda fl-autobiografija tiegħu, Dun Karm sostna li din l-għana, inkella ir-ruħ tal-poezija, aktar kienet tħarrablu in-nas. Forsi għalhekk kien baqa' jemmen li poeta jitwieled u mhux isir. Dun Karm poeta Ħażebbuġi, poeta minn Ħażebbuġ, poeta minn belt li ta' tant niżgwar li hija ruħ ta' Malta moderna. Dun Karm kien konxju ta' dan. Qabel xejn għaliex huwa poeta marbut mal-oriġini tiegħu, anki meta kiteb it-Taljan, kien ħossu l-Malti. Meta mbagħad kiteb il-Malti, induna li kien qiegħed jiskopri lingwa ta' ommu li kienet bidwija, raħlija, l-Unzjata Biżani. Missieru kien baħħar, għalhekk anki fil-poeżija tiegħu kif taf inti. Missieru huwa dejjem il-bogħod, però preżenti, però l-bogħod, għamu dejjem preżenti u ħdejh. Fil-fatt it-tema mlenija fih kollu kemm hu fil-fema tiegħi Dun Karm hija jiena tifel li ma nikber qatt u dik hija ommi li ma tixi ħadd, anki fl-innu Malti. Qed jiddika talba ta' iben li jitlob lill-missier biex josibhom li dilar tħerwalhom li tagħt nisimgħa ħares mulej il-mulejhom missier biex nafi. Jifieri it-tema tal-baħar ta' missieru baħar, ta' missieru dejjem imbieħed, dejjem inċert, ta' ommu dejjem qrib però bidwija, tnejjhom għal-letterati, tnejjhom ma kinux jafu jaqra jgħidu, però huma dejjem figuri prominenti ħafna fil-poeżija tiegħu. Jifieri Dun Karm qabel xejn huwa poeta tal-art, tal-eruq. It-tfulija ta' Karmenu kienet tfulija sempliċi għall-aħħar, sempliċità ta' Malta tas-seklu 19. Tul tfulitu u żożitu, Karmenu aktar kien ikollu x'jaqsam ma' ommu milli ma' missieru illi kien jaqla li xin tiegħu jaħdem bħala baħħar bejn Malta u l-Greċja.
Ommu kienet il-mimmi tajnejħ. Karmenu jammetti li kien fajjel fuq tiegħu bħal tfal oħra kien iħobb jilgħab itajjar it-tajra fl-eli iż-żebbuġin. E fil-familja kien mgħallem minn ommu lejn it-triq tal-Knisja. Kien ta' qabel l-aħħar wilt minn fost disaħut u oħra, anke jekk erba' minnhom kienu laħqu mietu qabel ma kien twielet Karmenu. Il-benjina tal-familja b'sajla it-trobbija tiegħu f'ambjent Malti kemm fl-edukazzjoni kif ukoll il-qagħda soċjali għaġnu r-rabta familjari tiegħu illi ħarġet maż-żmien bħala imħabba versi poetiċi lejn il-foqra, il-ħaddiema tal-id, l-inħawi minsija tas-soċjetà u l-ambjent raħli ta' dari. It-tifkiriet ta' familtu ħarġu fid-deher ir-rabta li trabba fiha Karmenu. Dan kollu ġi rifless fil-kidbiet tiegħu, f'poeżiji f'bixra soċjali u reliġjuża meta ffoka fuq il-familja u s-sis soċjali u politiku ta' qartna. U poeta li għadhe hemm interessanti għaliex jindika raġel li kien anki poeta, ġifier il-poeta li jikteb u anki l-bniedem li jgħix, m'hemmx differenza bejn dak li jikteb u dak li jgħix. Għalija huwa poeta awtentiku ħafna. Rappreżentant importanti tal-poezija Maltija fi żmienu u rilevanti anke għax huwa poeta nazzjonali, ġifieri l-mod kif huwa malajr sar famuż. Dunk hemm f'nofs ħajtu forsi anke ħafna qabel nofs ħajtu, jekk min issir niżbalja madwar l-1917 kien għadu żagħżugħ. Kien diġà magħruf bħala Dunk hemm biss. Sa Malta minn lija Dunk hemm kif taf inti jew mod jew ġifier kelma Karm, Karmenu hija komuna ħafna. Għal Dunk hemm kien diġà biżejjed li jekk poezija jifhimha biss Dunk hemm, kulħadd kien jifhem li huwa Dunk hemm b'sajra. Żmien l-iskola għal Karmenu kien jirrifletti l-ħajja ta' eżistenzjalizmu sempliċi u kajman ta' żminijiet li mgħoddija. Ta' seba' snin beda jmur l-iskola tal-gvern f'Ħaż-Żebbuġ fi żmien meta l-edukazzjoni f'pajjiżna ma kienitx obbligatorja u meta s-sistema edukattiva kienet mibnija fuq it-tagħlim tat-Taljan. Kien tifel mibrumu fuq tiegħu. F'seba' snin fl-iskola primarja, Karmenu jammetti l-iskarta darba biss. Anke jekk wara nidem. Wieħed jista' jgħid illi Karmenu kien fost il-ftit ix-xurtijati illi ma spiċċax qabel il-waqt jaħdem fl-jeliqi bħalma kienu jagħmlu bosta mill-koetani tiegħu. Ta' kważi 14-il sena fl-1885 Karmenu spiċċa s-seminarju war li gerger mal-ġenituri tiegħu illi fil-primarja ma setax jitgħallem aktar affarijiet ġodda. Fis-seminarju tal-Imdina, Karmenu b'sajla beda jiddakkar mit-tagħlim ta' poeti ġodda, tilsna ġodda. Minn poeta passiv, mill-qagħda tar-ruħ li tħoss, għadda għal poeta attiv, għal qagħda ogħla tar-ruħ li tikteb dak li tħoss. Kien f'dan iż-żmien, fl-1888, illi kiteb l-ewwel poeżija magħrufa tiegħu, sena wara dir l-ewwel xogħol letterarju tiegħu fi ktejjeb. La dinjità episkopale kienet il-frott tal-edukazzjoni reliġjuża li kiseb fis-swari tas-seminarju tal-Imdina. Sena wara insibu dik li titqies bħala l-ewwel poeżija tiegħu għal Monsinjor Pietro Pace f'tislima lill-isqof ta' dak iż-żmien. F'April tal-1892 mit missieru ġerħa li fakkara bil-poeżija għal mio padre. Sentejn wara ħalqu d-diesa. Fifrar tal-1895 beda jgħallem is-seminarju tal-Fuljana u aktar tard tal-Imdina. Paga dak iż-żmien kellu 8 liri fis-sena. Fis-seminarju minuri kien jgħallem it-Taljan, il-Latin, l-Ingliż, il-Ġeografija u l-Aritmetika fost l-oħrajn. Fil-frattemp sar professur tal-Istorja tal-Knisja u tal-Arkeoloġija Nisranija għall-istudenti tat-Teoloġija. Fih taġnet aktar l-imħabba lejn l-istorja tal-qedem u lejn ir-reliġjon bħala forzi kulturali. Kien fis-seminarju li Dunk Karm għallem nies bħal Nino Cremona, Pietru Paul Sajdon u l-Arċisqof Mikiel Gonzi. Monsinjur Gonzi saħansitra kien kiteb illi Dunk Karm kien għarraf lill-om Gonzi illi kien għaddu dak iż-żmien seminarista illi huwa kien qed jilħaq qassis u wara anke isqof. Studenti li daqgħu lil Dunk Karm jiftakruh bħala għallim fuq tiegħu illi fil-ħin tal-misrieħ kemm-il darba kien iħobb idoqq il-mandolina.
Studenti oħra jiftakruh bħala għalliem illi ma kienx ħalli li l-istudenti jisiru wis mitħla tiegħu. Madana kollu kien ċajtir u għalliem mill-Iprem. 24 sena, fl-1896, Dunkarm ħareġ l-ewwel ktieb ta' versi Folje dall-Oro, ġabra ta' kważi 40 poezija illi kien kiteb. Waħda mill-ġrajiet koroħ illi ħallet impatt fuq Dunkarm kienet il-mewt ta' ommu fi frar tal-1909. Naħseb li hija t-tidwira turning point. 1910, 1911, 1912. Il-ċentru ta' ħajtu fejn twilet mhux biss bħala poeta ta' klassi, kien diġà poeta ta' klassi, però poeta tal-esperjenza, poeta ta' dak li qed toħroġ ġewwa fih. Poeta li hemm bżonnu meta inti tifraħ u tibki. Poeta altrimenti m'hemm bżonn hekk ma jgħux poeta ta' dat tip. U perjodu bejn 1910, 11, 12, mit-sena ilu. Meta mitet ommu, intbagħat il-barra mis-seminarju fejn kien jorqod, ħaġa li tagħtu verament ġewwa, u mbagħad mar joqgħod f'dar żgħir appartament żgħir fil-belt. Mbagħad bada jkteb il-mati fl-1912 huma t-tidwira importanti. Dunkarm hemmhekk sar il-poeta tal-esperjenza, skopra lill-ommu, skopra rabta mal-art. Jiġri skopra rabta mal-ambjent, man-natura dunkarm ekoloġista diġà bħal dejjem. It-tieni ir-rabta tiegħu ma' ommu hija anki rabta metaforika, simbolika, rabta mal-Madonna, rabta mal-art, din l-art ħelwa, dejjem mara, rabta ma' ommu li kienet dik il-mara sempliċi, twajba, rabta anki ma' Alla, sikwit Alla wa msejħa anki skont Isajja f'dunkarm ukoll mara. Bħalid ta' omm għadiet ħelwa minn fuqi. U dik lid ta' omm hija lid ta' Alla. Alla mhux biss nisir, però anki omm. Firi m'hemmx fejja sar iżjed dunkarm, fil-jienu lili minnu, nilmaħ poezija li tirrih il-vjaġġatur interjuri li miexi, miexi kemm minn bejn is-siġġi u ħażebbuġ dak il-pajżaġġ verament mill-isbaħ, kemm fil-inħawi ta' Wittqirda li hu pajżaġġ verament mill-isbaħ, li huwa l-background ta' Dunkarm ta' dik il-patria ideali li hu pervajpinġi, miex din l-art ħelwa biss, però din l-art ħelwa li hemm ġewwa fina stess. Naraħ ukoll anki bħala bniedem li qed ifittex is-serħan sempliċità ta' dak li fatwa verament sempliċi, għalija kien bniedem li huwa kontent b'kollox, kontent bil-kelma. Dunkarm kien jikta poezija, jixħeta fil-ġemp ma jpubblikajiex, rek naraħ bħala poeta li huwa rilevanti inkwantu jgħid jitkellem fuq ħaġa li jista' jgħaddi minnha kulħadd. Dik it-tidwira hija marbuta ħafna mal-figura ta' omm. Omm nirrenejt kemm vera bħala mara u kemm simbolika bħala Malta, bħala l-Madonna, bħala natura stess, la madre terra, l-art. U fil-ilu li minnu, jagħmel vjaġġ interjuri biex jistaqsi għaliex tħallit waħdu, għal qed ibati, għal ma jistax jifhem, għal weddietu l-ferħ meta kien tifel, u issa ħallitu meta waħdu għax kienet diġà mietet li kiber. Dunkarm ta' 66 sena qed jikteb fl-qawwa tiegħu il-ilu li minnu, u dik li titmexxih lejn Alla hija dejjem ommu. Is-snin ta' wara l-mewt tommu nislu kriżi f'Dunkarm, illi minna x-xettel ukoll il-wart, għaliex kitbietu saret aktar intima, personali, umana, imġarba mill-esperjenzi tal-ħajja. Sar aktar matur u tnislet fih identità ġdida. Beda jikteb dak li jħoss bil-Malti, ara fihom l-identità taljana li sawritu bħala akkademiku iżda adatta skont il-ħajja popolari u ambjentali illi kien jgħix fiha. Hekk illi l-ewwel ħanniqa ta' poeżiji bil-Malti Dunkarm ħariġa f'Mejju tal-1914 fil-kotba għal-Mudija ta' Żmien, anki hekk fil-Ħabib, huwa kien ukoll xandar poeżiji individwali. Kienu is-snin li matulhom Dunkarm ikkonverta f'dik li hija lingwistika. Il-Malti, l-għodda tal-kotra sabiex titkellem, għal Dunkarm sar strument li bieħ huwa ta' b'semu ħalli l-letteratura lokali taqbeż għal-livell artistiku u juża skont ideal patriottiku. Il-poezija tiegħu hija massiċċa, hija volum interessanti ħafna. Dunkarm bħala poeta qed jirrappreżenta diversi valuri fondamentali. Jekk mhumiex apprezzati biżejjed jew lejn naħseb li għalkemm għadu studjati il-poeżija bil-Malti għal inqas, però mhumiex magħrufin biżejjed għalhekk qed nqedam anki b'din l-okkażjoni. Bris Dunkarm biex nfakkar il kulħadd li Dunkarm mhux biss huwa isem huwa missier, però huwa xi ħadd jista' jsir jafu. U l-uniku mod mhix il-kritika jew kommenti fuqu, il-qari tal-poeżija tiegħu għar ftit dak li kiteb l-innu Malti, dak li kiteb tant poeżija żbieħ, ta' Dorja Mossja Divina, nafhom mill-innijiet. Jekk poeta li huwa aċċessibbli,
poezia tiau ia verament accessibil. Poezia tiau isto cu nu poprezati, però in zitma nu sto si atia cor. Duncan, quasi la sua poeta, o agbar un poeta, esu colos, li omis sir. Isto ti permetti l'intke fil politica, esu bocce li vir. L'istoria omentof, l'istoria. Zeus colossi, li taf titfuom, u taf collos, u ma tkun taf xej, però ma omis sir. Duncan, ex maux pajis li għandu, poeta popolar das Duncan. Duncan mu għamissir ta' Malta, ħadd, mhux kulħadd jara poeti tiegħu, sa ftitinu kienux flidejn, però kienu jaf minnu, jisem Duncan poeta. Jiġri ħalli statura ta' politiku li jkollok pajjiż li jaraf poeta bħala missier, bħalma Danimarka taraf il-Hans Christian Andersen, ħaġa verament sabiħa, Duncan ma' l-istess, ma nafux x'kiteb, però nafu ju xi ħadd li jgħod. Jiġri Malta li tiċċelebra lil Duncan mhux qed tiċċelebra poeta biss, qed tiċċelebra poeta li sar aqwa minn poeta kiber u sar missier, wieħed mill-missier tal-patrija tagħna. Tinsiex li Malta hija pajjiż antik li skopra nifsu verament ftit ilu. Isu xieħ li fi xjuħitu immensa skopra li jeżist il-ħalib u se tixob il-ħalib. Għadna f'dik il-fażi xjuħ b'esperjenza kbira, antik eżempju ieħor. Il-mqaddas neolitiċi, il-mqaddas il-qodma, ilhom xi 7,000 sena. Minix nafu bihom aktar minn 150 sena, 160 sena. Li poġew kien sejn qered, kien sejn tkissen, sejn tbaqa' nżid minn temiżammit, għandu l-Magreb ti jmilu. Lingwa Maltija sa ftit ilu ma kienx alfabet, għandha 1000 sena l-lingwa Maltija, però kulħadd għadek jgħid qed jgħid lajna nakka, ġifieri pajjiż antik ħafna, li ta' ħafna biex induna li jeżisti. Ma l-indunajna stajna salvaħ. B'xorti tajba, lill-Malta għadni l-anki grazzi, wara li konna tant maqdarnija, u li konna tant sottovalutajnija, għetani t-Malta ġifieri missieri tomijietna. Għadha t-maqdar il-pajjiżek, għet maqdar dawk li għedin l-addolorata u l-oqbra l-oħra ġifieri biex ħaġa sabiħa. Dunkan irkupra, dunkan għandu rispett kbir leħin għax huwa poeta li ħabb lil dawk li ma kienx jaf. Fri fommu bħala mara sempliċi tal-bidja, ra lil mama tiegħek, il-mama tiegħi, il-mama ta' kulħadd, ra lill-omiet kollha, inkapaċi jagħti tislima li l-eroj li jisem m'għandhomx. L-istorja ta' Malta hija karatterizzata mill-assenza tal-Maltin. Mhux biss nisa m'hemmx, għax normalment nisa ma jkunux jisem hemm xorta żina, aqas il-ġiel. Meta jitsema xi ħadd huwa persekwitat, dum ikil xerri, vassalli, kollha persekwitati f'ħajjithom, anki fuq wara mewtu. Ma narino, f'ħajtu, anki wara mewtu. Jiġri Malta Duncan skopri għal jien għandi razza, għandi antenati, għandi nisi, san imam u san ħobbu. Darba Duncan kiteb li Malta tgħidlu faħrun il-barranin, kasbruni u lidi. Duncan tara minn hemmhekk. Għala Malta ma tarafx il-vassalli, il-dum ikil xerri, illum ma rafnihom xorti tajba minn għal minn tuxna fjum. Rossas minn Duncan, Malta ma kienx rispettata, il-Malta ma kienx rispettata, u stess dam, ta' kemm kellu 4 sena biex beda jkteb bil-Malti. Jifieri Duncan ma poeta tal-fiduċja, tal-rispett, tal-irkupru, jiskopri l-eroq tiegħu u jifraħ bihom. Duncan ma kienx biss il-poeta tal-kriżi tal-għixien, il-poeta teoloġiku, iżda anke il-patriotta. Bħala romantiku, Duncan dejjem fittex laqda popolari u mhux il-qasma politika li kienet ukoll tipika ta' snin 20 fi żmien meta il-polemika tal-lingwa tat-Taljan kontra l-Ingliż bil-Malti taħt dawn iż-żewġ gradwatorji kienet fuq nett tal-aġenda jew tal-preġudizzju politiku Malti. Duncan mhexx il-kwistjoni tal-lingwa fl-aktar żmien diffiċli tagħha. Il-kwistjoni tal-lingwa pratikament il-Malti bdew jistaqsu jekk il-lingwa tagħhom mhix it-Taljan, mhux il-Malti, jew l-Ingliż. Italjan bħala l-lingwa tal-pajjiż ribtana, marbuta mal-kavalieri, anke ma' Normanni b'xi mod. Il-Malti bħala lingwa tat-taħdit u mhux miktuba wis u bl-alfabet standardizzat. Dunkan li sa kemm kellu 40 sena sa 1912 ba' jikteb biss bit-Taljan, kważi laqas induna li se tikteb anke bil-Malti. Għalkemm dejjem kien jitkellem bil-Malti ma' nies u mamu fuq kollox nafi. Meta bdejt jikteb bil-Malti, skopra li għandu fideħ lingwa ta' valuri kbar ħafna xi lingwa antika. Duncan meta bada jikteb imbagħad regolarment bil-Malti bda jiskopri r-ruq tiegħu, is-sens tiegħu, l-għaliex tiegħu, però kien jibża mill-politika. Darba minnhom Duncan kiteb xi ħaġa jekk lil Loran Ropa. Ma kontx Mizzjan, ma kontx insomma Fortunato Mizzi. Meta ktibt bit-Taljan, bħalma m'inhiex Siklandjan, għax Sikland kien favur il-Malti u l-Ingliż, jekk mhux ħmar ferru fil-Malti. Meta jekk mhux ħmar jista' jkun kollox, aħna jgħidu hekk. Għalma minix Sirkrandjan il-lum li jkteb il-Malti, jina nistmer il-politika u niftaħ li għatma kont politiku. Jina minix parti mill-politika, jina Malti biss u xejn aktar. Jekk għadun kar. Firri,
għatta t-tenti mens kien jibza mensament li xaqla prejna ħajja oħra, għal-kem kollox kif nafu għal-lowdit u għal-tif pajis bħal-tan, li għat tipika tal-Mediterrana fija xejn, għazin, pera fija d-difikultajta. U kamen naxxilu, kun rikonoxxut, għax kiteb italjan, rikonoxxut anki mill-reġina stess li tagħtu rikonoxximent, kiteb anki bl-Ingliż, kien jafu tajfa ħafna l-Ingliż ukoll. Ġifieri, u kamen naxxilu jgħid, jiena Malti sħiħ, mhux biss parti minn. Ħaġa li naħos, għandu tkun fina l-kol, li nagħmlu l-azmijiet politiċi tagħna bżonn li nagħmluhom, rispett li kull min huwa differenti. Forsi huwa għalhekk li Dun Carme qabel il-letteratura ma' autobiografija ta' nazzjon. Għaliex meta titqis kollha f'daqqa, tirrifletti l-ġrajiet storiċi, politiċi u soċjali ta' ġenn sħiħ. Huma versi li nkitbu mill-Maltin, versi li jistgħu jitqisu bħala referenzi ta' post u ta' żmien partikolari li fihom inkitbu. Flimkien ma' l-ilsin huma fost l-elementi li jsawru nazzjonalità u bihom taraf ġens min ieħor. Bil-kitba letterarja li fija Dun Carme li kien ukoll wieħed mill-fundaturi tal-Għaqda Kittieba Maltin kellu aktar minn semewlieni fi żmien meta l-ilsien Malti letterarju kien għadu fil-fos da tiegħu toħroġ ir-realtà ta' ħajja ta' soċjetà u ta' nazzjon. L-ilien mill-wirt letterarju tiegħu, jekk hux destin inkella koinċidenza, Dun Carme huwa marbut intrinsikament ma' kitba li tagħti eloġju lill-istorja, it-tradizzjonijiet u t-taqbit tal-ġenn tagħna. L-inni nazzjonali illi kitbu meta kien għadu assistent bibliotekarju. Robert Samut li kien tabib darba mar Edinburgh fejn kellu konnessjonijiet mediċi professjonali u f'xi okkażjoni li kien fiha fil-bidu tas-seklu 20 isu fl-20ijiet tas-seklu l-ieħor. Sħabu t-tobba talbuħ kif jagħmlu kulħadd f'kongress bħal dawn biex ikanta l-inno nazzjonali ta' pajjiżu ta' Malta. Robert Samut minn Malta li mar Edinburgh fuq net għal okkażjoni medika m'għandax taqsam xejn mal-letteratura u mal-inninijiet nazzjonali skopra li hawn isfera pajjiżu Malta inno nazzjonali ma kellix. U ġie għaw Malta l-ura, fil mar Edinburgh ħabba taħra tabib u ġie għaw Malta ħala. U kiteb melodija li għal inno Malti biex jgħatija li xaħat li jiktbira l-klim. U marrant La Ferla li kien jiġi minn ukoll, direttur tal-edukazzjoni, li dem li għamaj ħafna ġiet il-Malta. U Robert Samut għallu din kikutatija l-xi poeta. Għallu dik tibta fuq il-pjano, Robert Samut kien ħobb il-pjano, però kien dilettant ta' pjano, la professjoni ta' kien tabib. U La Ferla tal-il Dun Carme li ukoll kien poeta tajjeb ħafna, però pjanista iċaflas iġifieri. Prova jgħaddi il-melodija, il-soltu nikdbu l-klim għabel il-versi, għabel il-mużika, din darba l-mużika għabel il-klim normalment. U Dun Carme għat dawk dik il-melodija ma' l-inno nazzjonali. Il-Kostituzzjoni tal-1921 u l-antagonizmu politiku ta' dik l-era taw spunt li l-Dun Carme sabiex fi klimu stess ressaq u jaqat li l-kulħadd frabta ta' imħabba reliġjuża u patriotta. Il-wirt tal-kitba tiegħu jibqa' dak li hu. Jipretendi li kuna revival ta' l-inna bħad Dun Carme, il-valuri tija fondamentali, il-rispet, l-mħabba, il-lealtà li l-moddi, il-sens ta' mħabba li mis-sirietna nisna, l-art, il-rispet li l-individu, il-rispet li il-silenzju, li l-kalma, li l-armonija, dan huwa problemi l-gbar tal-bniedem. Bniedem jtuħas li għandu bżonn jirritorna lejn l-oriġin, lejn is-sempliċità, li jifraħ jara fjura, li jkellem sħaba, li jitbella ftit, għax għadu wisq, sar wisq matur, wisq bidem ta' fatti, ta' ċifri, ta' veloċità li għandu bżonn jerġa' jilqa' l-istedina ta' poeta bħal kulħadd, kapaċi jimxi bil-mod, jitkellem bil-mod, jikteb il-mod, u forsi jgħix ħafna bħal ukoll Dun Carme bit ta' disa' sena nies ħames tim. Is-separju fuq il-ħajja distinta ta' Dun Carme niżel nhar it-13 ta' Ottubru tal-1961 fl-isptar tal-Blue Sisters ta' Sliema. Il-funeral tiegħu kien sar fil-parroċċa f'Ħażebbuġ u ndifen fil-ċimiterju ta' dan ir-raħal. Għadda nof seklu mindu Dun Carme li tant emmen fl-art li welditu li għarrixa u li tanna bija daqa u li fuq kollox ta' ima ritorna l-ura liha. Hemm telaq Dun Carme u naħseb li daħlet Malta moderna. Malta li għarfet li l-Malti mhux ta' partit jew jgħar tal-poplu tal-qedem, għaskemm tal-lum ta' kull partit. Forsi tajba kif taf inti, ftit wara Malta saret indipendenti u saret Repubblika, Dun Carme kien tiġa miet,
për profecijit të jau, previzionit të jau, të habirit të jau, në zimë vasallit të jau, zekhu. E këte i liminu në misë rëgbi, në i lëk vasalli, të fel të jau dëmë kanë, të fatë dëmë kanë më më në kërë, dhe generacionit të në shenë, për më ti. Ek, bajda hanë rabis, rrida kjena, bandira helua të din lartë hanëja. Ashkull meta zbjen haptu alina, ek, bajda hanë rabis, vërëk rëvpil hajjena. Bajda u zafja pasë më fyndi bina, me të të në dhenë brusa i fyrë origina. Hanë rabhat dhenë të uvesh të shëtë barëzina, në ndalë dhe e këta pejta shohë kaldina. Ek, bajdal hamra bis, ku në mërrani li të hallat më lëvene, i ku në blu, i ku nëhna, i hasar lëk ismër, mush ismër pjesit hasar, i dhe gjismër, i sabër gjismër të jep ashtë liu, imbat, ma jesë vëshër të kilë mërrani.